Il-Kummissjoni Ewropea approvat il-Pjan Strateġiku tal-Politika Agrikola Komuni għas-snin ta' bejn l-2023 u l-2027. Minn dan Malta se tingħata 166 miljun euro fondi Ewropej li l-Gvern se jkompli jinvesti fis-settur agrikolu u jindirizza sfidi nazzjonali li jaffettwaw lil dan is-settur. Lan ta' dawn il-fondi huwa li jkompli jgħin fosthom fejn jitluq is-sigurtà tal-ikel u objettivi ambjentali u klimatiċi. Permezz ta' dawn il-fondi, il-Gvern se jniedi inizjattivi u jinvesti fil-bdiewa anke permezz ta' skemi ġodda li jgħinu b'mod dirett lill-bdiewa. Fosthom biex jinvestu, se nħarġu wkoll skemi apposta għal bdiewa żgħażagħ biex jiġu inkoraġġuti jitlu jaħdmu f'dan is-settur. Wan jiskellem mal-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refalo li qal li dawn il-fondi li se jibdew mill-ewwel ta' Jannar ġew wara xhur ta' negozjati. Rajna wkoll li l-għajnuna diretta li tingħata lill bdiewa raħala tagħna tiżdied. U din nasib importanti ferm għaliex fil-programm il-ġdid jkun hemm b'mod konsiderevoli li l-għajnuna diretta li aħna nagħtu lill-bdiewa u l-raħala tagħna sejra tiżdied. Min-naħa tiegħu il-Ministru responsabbli mill-Fondi Ewropej, Silvio Xkembri, qal li dawn huma fondi li se jintużaw f'settur importanti ħafna għal pajjiżna, speċjalment fl-isfond tal-gwerra fl-Ukrajna. Is-Segretarju Parlamentari għall Fondi Ewropej Chris Bonnet qal li b'dawn il-fondi mhux biss se jkunu indirizzati l sfidi ambjentali li taħallu impatt fuq dan is-settur imma se jkompli jiġu mejjuna b'mod tanġibbli l-bdiewa. Sforz ta' ħafna xogħol illi sar kemm mis-Segretarjat u l-Ministeru tagħna kif ukoll mal-Ministeru tal-Agrikoltura illi bih se naraw illi l-bidja tagħna il-bidwi Malti se jkun jista' jkompli jopera, se jkun jista' jiftaħ is-suq iktar għall-bdiewa biex nimmodernizzaw il-mod kif naħdmu u biex ukoll nipproteġu l-provista tal-ikel ġewwa pajjiżna.